Wara li Malta ġabet vot b'saħħtu fl-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda biex ikollha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà għas-sentejn li ġejjin, bosta kienu l-analisti li laqgħu din l-aħbar pożittiva għal pajjiżna. One News kellem mal-Professur Godfrey Pirotta li huwa chairperson tal-Akkademja Mediterranja tal-Istudji fid-Diplomazija il-Medak. Huwa qal li permezz ta' dan is-siġġu Malta qed tkabbar il-kuntatti internazzjonali tagħha. Il-Professur Pirotta qal ukoll li dan l-iżvilupp juri wkoll li l-prinċipju tan-newtralità għadu importanti. Barra Malta daħlet ukoll fil-Kunsill l-Iżvizzera li hija wkoll pajjiż newtrali. U barra minn hekk Malta qed tieħu post l-Irlanda li huwa wkoll pajjiż newtrali. Mela l-Ġnus Magħquda, l-pajjiż l-Ġnus Magħquda l-membri qed jgħidu li għandhom rispett kbir lejn ir-rol li jistgħu jilagħbu pajjiżi newtrali fil-politika internazzjonali, speċjalment f'post daqshekk importanti bħal Kunsill tas-Sigurtà. Tkellimna wkoll mal-lettur ta' relazzjonijiet internazzjonali fl-Università ta' Malta, Dr. Valentina Kassar. Hija saħqet li kemm ilha membru tan-Nazzjonijiet Magħquda, Malta resqet diversi pożizzjonijiet internazzjonali fosthom dwar it-tibdil fil-klima. Dejjem ħadmet biex tirrappreżenta l-interessi ta' pajjiżi żgħar u dejjem sostniet li l-interessi ta' pajjiżi żgħar u l-politika tal-pajjiżi żgħar u il-perspettiva ta' pajjiżi żgħar lejn l-issues ta' sigurtà internazzjonali huwa perspettiva li jirrappreżenta l-interessi ta' kull stat membru tal-Ġnus Magħquda. Tkellimna wkoll mal-avukat Frank Psajla, avukat li jispeċjalizza fir-relazzjonijiet internazzjonali, huwa qal li permezz ta' dan is-siġġu prestiġjuż Malta se tkun tista' tmexxi il quddiem il-messaġġ tagħha favur il-paċi u s-sigurtà fil-Mediterran, pożizzjoni li ilha timbotta diversi snin. Sa mill-applikazzjoni ta' Malta fl-2010 biex nibdew il-kampanja tagħna għal dan is-siġġu, Malta baqgħet tagħmel kampanja baqgħet tikseb ċerta kredibilità biex illum il-ġurnata ħankunu bil-qiegħda fuq mejda madwar mejda illi magħha jittieħdu deċiżjonijiet li jaffettwaw bil-kbir il-mod ta' kif ngħixu b'mod globali. Dr. Frank Psajla osserva li Malta se jkollha dan is-siġġu fi żminijiet importanti ħafna. Importanti daqstant ieħor huwa ejja nippruvaw u Malta jista' jkollha rwol importanti għax dejjem hekk kien ir-rwol ta' pajjiżna. Ejja nippruvaw insibu żblokk għal din is-sitwazzjoni u ejjew nippruvaw nevitaw sitwazzjonijiet simili milli jirrepetu ruhom f'pajjiżi oħra madwar id-dinja. It-tlet analisti li tkellmu ma' News saħqu li dan il-vot b'saħħtu ta' aktar minn 97% favur Malta juri kemm pajjiżna huwa rrispettat u kemm għandu kredibilità b'saħħitha fora internazzjonali.